Id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili b'aktar għodda biex jaqdi l-funzjoni tiegħu li jsalva il-ħajjiet. Dan hekk kif b'investiment ta' aktar minn €9,000,000 issa il-flotta tal-Protezzjoni Ċivili żdiedet b'żewġ ħajabs. Il-vetturi l-ġodda ngħaqdu mal-ħmistax li diġà nxtraw għal din is-sena u għandhom il-kapaċità li jġorru oġġetti ta' pis sostanzjali li jkun diffiċli jinġarru mod ieħor. Id-Direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Emanuel Psaila innota li l-użu primarju ta' dawn il-vetturi huwa li f'każ ta' maltemp iġorru siġar jew affarijiet kbar. Illum qed ninawguraw żewġ ħajabs illi huma parti minn tibdil tal-flotta tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u dawn il-ħajabs ħajkunu stazzjonati fil-heavy plant section. L-użu tagħhom ħajkun illi f'każ ta' maltempata illi kollok bżonn ġor siġar jew billboards jew affarijiet kbar għandna l-fakultà li nistgħu nagħmlu dan u naqsu d-tbatija lill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili. Il-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali CAMILLERI saħaq dwar l-importanza li d-Dipartiment ikollu l-faċilitajiet meħtieġa sabiex ikun ippreparat għal dak li jinqala. Sfortunatament, xi wħud jarfu l-bżonn tal-Protezzjoni Ċivili meta tiġri xi ħaġa ħażina. Iżda aħna bħala Ministeru għandna l-obbligu illi nkomplu nġeddu l-Protezzjoni Ċivili sabiex tkun dejjem preparata aktar għal kwalunkwe inċidenti li jista' jiġri f'pajjiżna. Sabiex inkomplu ngħinu lis-soċjetà tagħna u anke nsalvaw il-ħajjiet. L-istampa ta' warajja turi perfettament dak li qed nagħmlu fil-Protezzjoni Ċivili. Qed inġeddu l-Protezzjoni Ċivili. Fl-istess ħin ninvestu fil-ħaddiema, fit-taħriġ tagħhom u fil-kondizzjonijiet tagħhom. Il-Ministru CAMILLERI qal ukoll li fejn qabel id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kien nieqes minn riżors uman u kien jinxtaraq kollox antik, illum qed naraw li ninvestu fl-aqwa teknoloġija u fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema permezz tal-ewwel ftehim kollettiv wara 22 sena.